Min Ottubru sa Mejju li ġej l-insara Fawdex ser ikollhom lill-isqof tagħhom qrib ta' fejn jgħixu u jipprattikaw il-fidi nisranija. Dan għaliex l-isqof Anton Tewma se jagħmel vista pastorali fejn se għatta ġimgħa f'kull parroċċa. It-tema magħżula għal din il-vista pastorali hija u daħal joqgħod magħhom meħuda mill-Vanġelu li jirrakkonta l-ġrajja tal-laqgħa ta' Ġesu mad-dixxipli ta' Emmaus wara l-qawmien mill-mewt. L-isqof Tewma qal li dan il-programm ta' żjajjar fil-parroċċi għandu bħala għana ewlieni li jqarreb il-Ġesu lejn in-nies u lin-nies lejn Ġesu. Dan hu l-iskop u Ġesu żgur li jinteressa ħafna minn kulħadd, Ġesu tant għandu fiduċja f'kull bniedem u minnu jagħmel x'jagħmel u minnu għamel x'għamel f'ħajtu. Kienet l-istorja tiegħu. Però forsi aktar minn forsi mhux dejjem kull bniedem jaraf l-importanza li jista' jkollu Ġesu f'ħajtu. U l-vista pastorali tipprova b'xi mod timxi pass lejn din il-verità. Ġesu jista' jkun dak li jgħinu f'ħajtu l-lum, mhux wara l-mewt imma l-lum fil-familja tiegħu, fid-diffikultà li jgħix, fil-problemi tal-mart, diffikultà ta' relazzjonijiet, diffikultà maż-żgħażagħ biex nifhmuhom, id-diffikultajiet kollha tal-ħajja. Fil-ġimgħa f'kull parroċċa, apparti ċelebrazzjoni tal-Qudiesa, l-isqof se jiltaqa' ma' saċerdoti, ma' laqdiet u l-gruppi, l-katekisti u l-volontiera. L-isqof se iżur morda u anzjani u se jħalli ħin għal laqgħat personali ma' xi nies. Kif titlob il-liġi tal-Knisja minn dawn il-visti, jiġi eżaminat l-arkivju parrokjali, il-qagħda tal-opri tal-arti, l-oġġetti sagri u l-kontijiet finanzjarji. Qabel kull żjara f'parroċċa, bħala stedina għal dan il-mument, kull familja ser tingħata kopja tal-Vanġelu ta' San Luqa u se jsir talb fi spiritu ta' komunità.